Fis-snin 40, għalima u l-istudenti tagħha marru ħarġu tal-iskola b'xi mini taħt l-art. Jidher li għal xi raġuni misterjuża sparxew fix-xejn. Dik Nanna Carmen meta kienet għadha żgħira. Il-misteru tal-oġol tad-Depp li jibda jintwera fiċ-ċinemas lokali mill-ġimgħa 15 ta' Diċembru se jkun l-ewwel film Malti adattat għall-familja illi qatt sar f'pajjiżna. L-istorja hija ispirata minn artiklu fir-rivista internazzjonali National Geographic dwar kif fl-1940 grupp Malti ta' tfal sparixxa taħt l-art b'mod misterjuż waqt ħarġa tal-iskola. Il-film jiżviluppa dwar żewġ kuġini tfal illi wara li jsibu mappa tat-teżor jibdew avventura fantastika mimlija bil-misteru u bil-maġija. Huma jkunu qed ifittxu l-oġol tad-Depp, jiġifieri l-istess teżor imsemmi fil-Bibja. L-avventura tagħhom twassalhom biex jiskompru sigriti kbar u antiki li l-familjari tagħhom ikun ilhom snin jaħbu u li jistgħu jbidlu l-ħajja ta' kulħadd. Direzzjoni ta' Alenka Fanzone, il-film għandu l-kitba ta' Ruth Frendo, illi Manet News tispjega kif kien hemm bżonn proċess ta' 6 snin biex l-idea nbidlet film. Il-film domna 6 snin mill-bidu tal-idea sa' issa, għamilna 4 snin fuq l-istorja biss fejn kif spjegajt daħħalna anka spejjeż kbar biex ġibna anka esperti jidħlu fl-istorja. Dan huwa proċess li jsir f'Hollywood. U il-filming konna nagħmlu madwar 14 il-sija filming, konna nieqfu biss biex niklu, biex imbagħad fl-aħħar kien jirriżulta f'minuta xogħol fuq l-iskrin. Bl-iskop li jkun offrut l-aqwa possibbli, il-film għandu wkoll żewġ konsulenti internazzjonali ta' livell, Jeff Murphy, rebbieħ ta' BAFTA Award għax-xogħol ta' kitba tiegħu, u l-konsulenta uffiċjali ta' Pixar u Disney, Bobod Bastil. L-atturi prinċipali huma żewġ titfal Niamh Mansueto u Eiken Bohajar, assistiti minn oħrajn ta' esperjenza bħal Henry Zammit Cordina, Christabel Sherry, Deandra Agius u Mandy Micallef Grimo. Tkellimna mal-protagonista Niamh Mansueto li tirrakkonta kif minn barra s-sodisfazzjoni dan il-film għallima ferm ukoll. Kienet esperjenza memorabbli ħafna u ovvjament għallimt ħafna, mhux biss fid-drama wkoll ovvjament jekk mhux iżball, jew jgħidu li eżempju interpreta l-karattru mod ieħor, anke wkoll tallimt għalija stess, eżempju anke kif nistenna, u ħadd ħafna valuri ovvjament tajbin ħafna. Manet News, Niamh twassal ukoll messaġġ ta' inkoraġġiment għal tfal oħra. Jekk tkunu tixtiequ tirreċtaw, qatt ma taqtaw qalbkom anke min jgħidilkom eżempju mister nexxielkom tkompli tipprova.